Art Biswejt il-Padiljon Sportiv ta' Qali sa tgħaddi għand l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Basketball biex jiġu żviluppati faċilitajiet sportivi ġodda. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa f'Kastilja mat-timijiet nazzjonali tal-basketball li fl-aħħar ġimgħat ukoll kisbu riżultati storiċi fil-kampjonati Ewropej. Flimkien mal-Ministru responsabbli mill-isport Byron Camilleri, il-Prim Ministru qal li dawn ir-riżultati huma prova li l-investiment fit-talent tal-atleti qed iħalli l-frott u saq li l-Gvern ilu jagħti priorità lill-isport sa mill-bidu tal-leġislatura u sostna li llum aktar żgħażagħ qed jaraw l-isport bħala opportunità ta' karriera fost oħrajn grazzi wkoll għall-investimenti bla preċedent fl-infrastruttura. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru ħabba li l-Kabinett iddeċieda li jitrasferixxi Art Biswejt il-Padiljon Sportiv f'ta' Qali l-assoċjazzjoni biex jinbnew faċilitajiet ġodda ħalli jkompli issaħħu l-iżvilupp ta' din id-disciplina f'Malta. Tenna li dan l-investiment jista' jsir għax il-Gvern jemmen fil-potenzjal tal-atleti Maltin li jkomplu jikkompetu u jirnexxu anka fuq livell internazzjonali filwaqt li tenna li l-isportivi jibqgħu l-aqwa ambaxxaturi tal-valuri tad-disciplina, l-integrità, is-sagrifiċċju u l-ħidma f'tim.